allenando imur bla ma notor mal-moment li nintalaq mal-kurrent. Hemm dawlen in fil-bord ta' maxħida f'post remot. Kuni fuq il-mewġ ħallini nasal sen fejn m'hemmx frontieri stati u bandiri fejn ma ssibx min jgħid jogħod lil taħdej jgħixu bħala waħda fratellanza bla kulur bla favur soċjetà fejn l-islim m'għandux xmiem mal-umanità. Post fejn ħadd emarġinat jew iddiskriminat qiegħda bniedem abbużat minn tal-madwar affan solidarjetà U rispett fil-libertà ħalli nfus taħt is-saqaj ħalli inqas minn oħrajn. Kuni fuq il-mewġ ħallini nasal sen fejn m'hemmx frontieri stati u bandiri fejn ma ssibx min jgħid jogħod lil taħdej jgħixu bħala waħda fratellanza bla kulur bla favur soċjetà fejn l-islim m'għandux xmiem mal-umanità. Mhix tant impossibbli li ngħixu f'armonija l-kol fil-paċi li kieku nkunu umani kun kapaċi li kun tassew uman. Ħudi fuq il-mewġ ħallini nasal sen fejn m'hemmx frontieri Stati u bandiri fejn ma ssibx min jgħid jogħod lil taħdej jgħixu bħala waħda fratellanza bla kulur bla favur soċjetà fejn l-islim m'għandux xmiem mal-umanità. Fejn l-islim m'għandux xmiem mal-umanità. Grazzi ħafna, grazzi.